The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Xi 3 mili l-isfel mit-ċentru tar-Rabat tibda niżel u tmur lejn il-villaġġi l-irħula illi daw fi żmien l-antik kienu maqtuwajn, ġifieri għastoru għalihom ma kien hemm. Infatti, llum sa mmorru fejn wieħed illi għandu anke l-kappella tiegħu illi kienet għall-bdiewa u għar-raħħala. Mtaħleb jiġbor fih l-irdum ta' fejn jiltaqgħu wit ir-rum, wit mar-kotz u l-wiet ta' miġra l-ferħa. Jiġi bejn il-baħrija u misraħ Suffara fil-limiti tar-Rabat. Fl-Mtaħleb insibu kappella li żguri waħda mill-isbaħ fuż dawk li għandna tal-Kampanja. L-iqdem tarif l-instab fuq din il-kappella kien li ila mibnija mis-seklu 16 fuq art ta' Don Francesco de Alagona u li oriġinarjament kienet imsemmija għal Santa Maria Assunta. Kien Giovanni Vincenzo Castelletti, wieħed mill-Lonja ta' Malta, li ta' ħajja ġdida lil din il-kappella u isimha nbidel għal dik ta' Twelid ta' Marija. Il-Knisja ġiet irranġata, tqedilha rettur. L-ewwel wieħed kien Domenico Saliba. Min dak iż-żmien bdiet issir quddiesa kull ewwel ħadd ta' kull xahar u bdiet tiġi ċċelebrata l-festa ta' Marija Bambina. Fl-1665 inbniet mill-ġdid mit-tifel ta' Giovanni illi issa bħala familja kienu jingħataw it-titlu ta' Baruni mill-Gran Mastru de Vilena. Kienu li ħaxsib li pitter il-kwadru li hemm illum. Il-pittur kien il-Portugiż Emmanuel Pereira. Ftit snin ilu dan il-kwadru ġie restawrat minn George Farrugia minħall-Qormi bi tħabbrik tar-rettur tal-Knisja il-kanonku Dun Karm Ċefaj. Juri fih lil Sant'Anna bil-Madonna tarbija feħdana, imdawra bil-qaddisin San Tomas d'Aquino, Sant'Andrija u l-Anġlu Kustodju. Jidher ukoll bil-mustaċċi il-benefattur innifsu, Andreotta Castelletti. Il-baronessa D'Amico Inguanes tat kontribut għar-restawr tiegħu. Milant il-familja Castelletti, il-Knisja għaddiet biex saret kus patronat tal-familja D'Amico Inguanes tal-Imdina. Biex issa fis-seklu 20 blajnuna tal-benefatturi u l-ġenerosità tan-nies saret il-għażida ta' żewġ kappelluni biex illum saret bi-stil ta' salib Latin. Inbniet ilha l-koppla, l-altar iddaħħal il-ġewwa, imma l-korsija tal-Knisja ma ntmissitx. Din il-kappella tal-Vittoria tal-Imtaħleb li qiegħda f'pożizzjoni meraviljuża ilha tintuża mis-seklu 16 ilha mibnija. Kienet u għadha fuq erja privata jgħidula tas-Sinjura u dak iż-żmien kienet tintuża għall-familji li kienu joqogħdu l-Imtaħleb li kien hemm mal-200 persuna kollha raħħala illi ovvjament peress li ma kienx hawn toroq biex imorru sar-Rabat kienu kellhom bżonn il-kappella biex jaqdu dmirijiet tagħhom spiritwali. Thank you.
Wara ħakma tal-fuq minn 200 sena mill-Arab, in-Normanni li huma discendenti tal-Vikingi u li kienu ħatfu parti kbira mill-Italja u Sqallija, tefgħu għajnejhom fuq Malta. Il-forza Normanna immexxija minn Ruġir l-ewwel ħabtet għal Malta fis-sena 1091 u ma ħatfu l-imdina, il-post fejn fih kien hemm l-aktar konċentrazzjoni ta' abitanti. Biex jiġu evitati ġlied imwiet, il-ħakkim Għarab innegozjaw trattat ta' paċi man-Normanni, li bih inħelsu priġunieri Kristjani. In-Normanni ħabtu wkoll għal Għawdex u telqu lura lejn Sqallija bil-priġunieri issa meħlusa. Dan l-attakk beda t-triq għal Malta Kristjana. Matul iż-żminijiet dan il-ħbit ġi romantiġizzat bħala l-liberazzjoni ta' Malta mill-ħakma Musulmana u tnislu wkoll bosta leġġendi. Fosthom dik li l-Konti Ruġġieru kien ta' żewġ kaxxi, waħda bajda u oħra ħamra mill-bandira tiegħu li llum hija l-bandira ta' pajjiżna. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more.